Nilqakom Kert fil-YouTuber ta' Arsenal għal-programma ta' Kamra Sportiva fejn ma kollhom ħonkont nitkellem fuq is-suq ta' trasferimenti ta' l-istaġun 2023 u 2024. Mela, ħanibda billi ngħid kellna suq ta' trasferimenti pożittiv, rajna players li integraw u fil-filosofija ta' klabb tagħna u rajna players oħra għadhom ma integraw sew. Pero nemmen li biktar żmien u ktar lob nemmen li ħajġu fej Arteta jixtieq li jġibhom. Mela, ħanitkellem bl-akwisti li ġibna. Mela, ġibna l-Rice għal 105 million minn West Ham, il-Havertz għal 65 million minn Chelsea, il-Timber għal 38 million minn Ajax, u Raya ġibni ħlon għal 3 million, pero bi klawżola li nistgħu nixtru s-sena d-dieħla diment li Arteta jkun iridu jibqgħu u jżommuh li nistgħu nixtruh għal 27 miljun minn Brentford. Mela, dawk il-players li akkwistajna li ammontaw għal 211 million f'kollha f'daqqa. Mela, players li neħħejna huma Xhaka 21 million ma' Leverkusen, Balogan għal 40 million ma' Monaco, Turner għal 7 million ma' Nottingham Forest, Pablo Mari għal 3 million ma' Monza, Trusty għal 4.9 million ma' Sheffield u Holding għal 1 million ma' Crystal Palace. Apparti dawk neħħejna Niles għal mal-li bxej. Apparti Niles kien hemm players għal tfajnihom għallhom għadhom tagħna, però tajnihom ċans iktar biex ikollhom ħin iktar biex jilagħbu ma' timiet oħra. Per eżempju Lokonga mal-Burnley, Okonkwo ma' Wrexham, Tieni ma' Sociedad li ma qbil xejn ma' dan il-loan, però se nitkellem fuq però qudiem, Marquinhos loan ma' Nantes, Randerson loan ma' Cardiff u Tavares loan ma' Nottingham Forest. Mela, ġenerajna 78 million totalment ammont globali. Però din is-sena kellna budget ta' 200 million u morna over the budget, ġifieri ma stawx ngħidu li l-owners ma nefqux din sena. Infaqna kif diġà 211 million, meta l-budget kien ta' 200 million. Fil-suq tal-lum tittonfoq biex tikkompeti fil-futbol eksar, ġifieri jekk ma tonfoqx ma se tikkompeti. Dawk huma l-flejjes li toħroġ veru hija ħasra, però meta naraw timiet oħra li jonfqu l-miljuni wkoll bil-fors tonfoq minnhom biex inti turi li inti klabb kbir u lest la tikkompeti magħhom. U din is-sena hopefully li nikkompetu ras imbras speċjalment mas-City u mal-oħrajn, però is-City ġorda jibqa' tim li huwa favorit għalik. Mela, ħanitkellem bl-akkwisti li ġibna ma tħalleb għal players li neħħejna fejn ma qbilx u qbilt. Mela, bħala players li ġibna, Declan Rice, fil-fema Declan Rice integra mill-ewwel mat-tim u fil-filosofija tagħna u tratta kif jixtiequ jilgħab Arteta. Nistgħu ngħidu Declan Rice ħallih bl-istess sistema ta' ma' West Ham, just magħna nemmen li ħajkun iktar fuq l-offensiv milli fuq aspett difensiv. Issa alright, aspett difensiv ukoll, però magħna fuq l-offensiv irridu dak l-irwol li kellu Xhaka s-sena oħra li jagħmel dawk il-ġried ġal-kaxxa biex jipprovaw isibuh u jsibuh sħabu u joħloq xi ħaġa. Havertz nemmen li għadu ma sab siequ sew, nemmen li biktar żmien u biktar lob nemmen li jġib il-mod ukoll u jibda jifhem iktar Arteta x'irid minnu. Ma ninsewx li Havertz qed nużaw bħala number 6, meta number 6 kulħadd jaf kemm hija iktar logħba difensiva u Havertz nafu kemm hu plejer offensiv kif kien ma' Chelsea. Ġifieri
irdu nagħtuħna iktar żmien u ċans biex jintegra sew, però okej, għalkemm ma kienx qed ikun tajjeb daw l-aħħar logħob, nemmen li xorta kienet jagħmel ġid ta' xi ħaġa. L-ispazju beda joħloq għal sħabu kemm biex nattakaw u kif ukoll biex noħolqu xi azzjoni li forsi nistgħu nvarjaw il-lob tagħna minn aspett differenti, però fuq il-ballun s'issa ma nagħmel xejn speċjali u għadna għadu naraw iktar x'ħaj joffri Havertz għal prezz għal dawk il-flus li nfaqna. Timber sfortunatament weġġa għandu ACL. Timber il-mod kif laf li friendlies u il-mod kif beda jilab fl-Europa League kien vera strumentali, ġifieri, nemmen li Timber kieku ma weġġax nemmen li għaddu u ma l-11. Raja, irridu naraw iktar il-qoddim, speċjalment fejn ħajkun iktar lob fl-Ewropa u t-tazzi l-oħra Carabao Cup u l-FA Cup, nemmen li ħajkollu iktar lob, kif ukoll fil-lig, però bħalissa Ramsdale huwa number 1 u Raja rrid jippuxja lil Ramsdale biex jgħodlu postu, però nemmen li ħajġih iċ-ċans żgur iktar qoddim u rridu naraw bekk imbagħad naraw jieħu ċans meta jiġi biex jilab naraw kemm ħajkun tajjeb biex hopefully is-sena d-dieħla nixtruh minn Brentford. Ma dawk huma l-akkwisti. Issa, ħantkellem fuq players li neħħejna, jien għalija fil-fema tiegħi ma qbilx ma ġiex players li neħħejna li huma Xhaka u Tierney, għalkemm Xhaka nirdu ngħidu li kellu servizz twil fil-klabb tagħna, ġifieri naħseb orajt kien wasal f'żmien li jitlaq, però Xhaka kulħadd jaf kemm kien player importanti għalina s-sena l-oħra u mhux ġast tal-aspett ta' futbol imma Xhaka huwa player li tridu fid-tim tiegħek, player li ġġed għal sħabu, ġifieri lobet kbar u derbi, eżempju kieku lob ta' nhar il-ħadd, mhux ġast dik l-ispirtu li jagħti imma anke eżempju biex jiġġieled u jitqadel għal sħabu u speċjalment meta nafu r-rivalità li hemm bejna u mal-United, nemmen li Xhaka kien ikun player importantissimu ħafna. Player oħra li ma qbilx miegħu li neħħejnieh għalkemm ma neħħejniehx għal kollox bħal Xhaka huwa Tierney, fajnieħlu mas-Sociedad. Tierney ukoll fil-fema tiegħi importanti li kieku żammejnieh għaliex għall-skwadra itwal b'saħħitha. Rajna il-Timber għandu kemm weġġa, għandu kważi staġun barra, Zinchenko li fil-bidu kienet injured, ġifieri żgur li kien ħajab Tierney minn floku, però Tierney Arteta ħass li għandu bżonn iktar lob u bekk neħħejnieh mas-Sociedad. Mela, niġu għal-iktar loans, nemmen l-oħrajn kollha kienu loans li kien jistoqilhom fil-fema tiegħi. Però Balogun, ħansami punt fuq Balogun għalija l-Arsenal jonqosna striker biex nista' ngħid li konna tim maqut. Dak il-number 9 li tikdaw crossing goal fil-staġun. Mhux ħajd li Balogun huwa dak l-striker għax għaddu żgħir, però xtaqt li kieku rajni jieħu tajna iktar ċans dan l-istaġun biex naraw jekk hux kapaċi jagħti dak kollu għat-tim u kif ukoll nemmen li kien ħajkun hemm ċans kieku jista' jilgħab speċjalment fil-Carabao Cup u fl-FA Cup. Għalkemm hemm din Ketja u li fil-forma tiegħu bħalissa u Jesus li daħal minn injury kienet tkun xorta diffiċli għal Balogun biex jilgħab. Però rridu naraw issa se jagħmel ma' Monaco. Dak kien kollox minn naħa tiegħi għal programm ta' trasferimenti. Grazzi u nsellem is-semmija kollha. Għal niltaqgħu għall-programm li jmiss.
wasal eluq żmien ommok missierek jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El Catalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El Catalan, ir-ristorant għalik. Għoġi ta' Kamra Sportiva nilqakom għal program speċjali fejn jien l-lum mux ħanu t-tqati nkun nitkellem dwar xi riżultati jew xi logħba jew xi performance li kellhom il-Liverpool imma ħankun nitkellem esklusivament fuq it-transfers li kellhom il-Liverpool dan l-istaġun. Warajja tfajt l-4 transfers li ħadna ħan nitkellem ftit fuqhom imma qabel xejn ħanibda ngħid xi ħaġa fuq il-players li ttelquna. Id-dispjaċini għal-players li ttelquna jiena Jordan Henderson eżempju ħabda nitkellem bih kien wieħed mill-players favoriti tiegħi hemm Jordan Henderson kont narah leader kbir. Jordan Henderson huwa player immens tajjeb u naħseb li Liverpool kien ideali jżommuh għalkemm ħarġet xi kontroversja dal-aħħar fil-medja fejn Henderson qal li ma kienx iħossu wanted mill-klabb fis-sens li l-klabb ma rieħx li jibqa' jkun starter. Jien naqbel li ma kellux jibqa' jkun starter u fis-sens mhux qed ngħid li ma kellux jibqa' mal-Liverpool però nemmen li Henderson kellu jkun hemm biex jibqa' jillidja t-tim anke moralment fid-dressing room, jiġifieri Henderson għalija kont napprova nagħmel minn kollox, ovvjament imbagħad l-offerta mis-Saudi, ħafna players irċevu offerta mis-Saudi fl-aħħar ġranet ta' transfer market ħanitkellem wara nitkellem transfers tagħna. Kien hemm ħafna offerti lejn players tal-Liverpool mhux wieħed, mhux ngħin imma tlieta, jiġifieri u kollha ġej mill-istess team by the way. Jiġifieri s-Saudi nafu li bombardjaw u għamlu ħajġa kbira fil-leagues Ewropej u nistgħu ngħidu li llum is-Saudi għandhom players ta' kwalità. Player ieħor dispjaċini tela huwa Roberto Firmino. Roberto Firmino kien jidħol jagħti qalbu tajjeb f'saqajh, però dawn huma kollha players li fl-iskwadra ma kienx baqalhom ħin. Player ieħor li tela u forsi xtaqtu baqa' wkoll forsi x'kont inħobbu wkoll huwa Fabinho Tavares. Fabinho telaq lil-Liverpool mar defensive midfield mar fil-lig tas-Saudi jilgħab mal-Al Ittihad minn Stersbal u plejer li għamel pass ieħor fil-karriera tiegħu biddel il-paġna, plejer li qed għandu 28 sena li hija ma kontx nagħmilha. Però il-Liverpool nerġa' ngħidu Klopp kien qal ħaġa fl-aħħar tal-lig. There is going to be a midfield revamp. U din midfield revamp is just behind me qed naraw l-erba' players li bidlu il-Liverpool. McAllister, Szoboszlai, Endo u Gravenberch flok Henderson, Keita, Ox u l-midfielder li ieħor kien Milner. Erba' midfielders ġew replaced b'erba' midfielders u ma ninsiex ngħid ukoll li Firmino tela imma replacement tiegħu kont u nibqa' ngħid li kien Cody Gakpo. Nibda bl-ewwel transfer wieħed mill-ewwel transfers li sar mal-ewwel tal-Liverpool. Liverpool kien McAllister kien fuq bħala target tal-Liverpool għat-transfers. Mill-bidu tal-istaġun il-Liverpool kienu interessati fih. Il-prezz li beda jissemma kien ta' 60 miljun euro, release clause li ħadd ma kien jaf biha ta' 35 miljun euro, bargain għal-Liverpool, midfielder komplut, in-number 10 ġdid tal-Liverpool, midfielder tajjeb ħafna, narawh jagħmel xogħol li ma jidirx. McAllister naħseb ħajkun player importanti ħafna u nażżar ta' ngħid erba' tim oħra l qudiem jaf ikun wieħed mill-captains li ħajkollna l-Liverpool. Għandu karriera twila quddiem u nemmen li l-Liverpool ħadu l-aqwa midfielder li kellhom il-Brighton, midfielder bargain
McAllister huwa plejer li qabad mal-ewwel mat-tim, jaf jilgħablek in-number 6, jaf jilgħablek in-number 8 u jaf jilgħablek in-number 10. Ġifieri, McAllister huwa wieħed minn dawk is-signings li ħafna clubs kienu fuqhom fosthom Manchester City u Chelsea. Chelsea kif nafu attak xtraw ħafna players. Todd Bale ma ddejjaq xejn jonfoq ħafna flus fil-midfield u fl-istess pożizzjonijiet, imma ħebbi ħafna li McAllister għażel il-Liverpool over City and Chelsea. Mainly huma kienu rivals tagħna għal dan is-signing. Target li kien beda jissemma għal Liverpool, niftakar fil-bidu tal-istaġun kienu jisemmu McAllister, Mount u Gravenberch. Konna qed nistenna naħsbu li sejjer Mason Mount, konna din fettelli għalih nemmen li kien hemm l-interess għalih, però jiena bħala supporter tal-Liverpool u bħala nafx xi players għandhom bżonn il-Liverpool fis-sense supporters dejjem kienu qed jixtiequ dak il-number 8 flok Stephen Gerrard b'Naby Keita ma kienx dak il-lak. Jiena li Mason Mount ma kontx qiegħed hemm looking forward għalih. Nemmen li Mason Mount kif qed fil-programm ta' qabel kien qiegħed hemm bħala smoke screen u ħadna ċumbum l-Dominic Szoboszlai. Dominic Szoboszlai li huwa il-kapten tal-Ungerija, huwa leader ieħor fil-ground u ħadd pjaċir ħafna naraħ jilgħab għal Liverpool dawn l-aħħar logħbiet jiġġieled. Dominic Szoboszlai kien plejer wieħed mit-top 3 midfielders tal-Bundesliga qed jitqies bħala wieħed mill-aqwa 10 midfielders li hawn bħalissa futur kbir qudiemu ix-xuttiet tiegħu minn barra l-asta tal-bliħ. U jiena li Dominic Szoboszlai huwa plejer li Jurgen Klopp għandu jibni madwaru u nkomplu saħħutti madwaru fis-sens issa Liverpool għadhom kemm għamlu midfit preview tal-istaġun fuq quddiem nemmen li għandna wieħed mill-aqwa attakki bħalissa is-sena d-dieħla ħajkonna nkunu naqa' biżi waqt is-suq ta' trasferimenti fil-pożizzjoni fejn hemm id-defense. Jiġifieri Dominic Szoboszlai kien wieħed mill-players li mmissjajna ħafna li ma kenniex għal dawn l-aħħar snin fin-nofs, speċjalment mindu telaq Stephen Gerrard. Jien nemmen li mindu telaq Stephen Gerrard aħna ma ħadniex dak il-plejer li kien jista' jirreplaceja. Ovvjament wieħed għadu kmieni irdu jara imma s-sinjali fuq Dominic Szoboszlai huma hemm. Konna dħalna għamilna offerta mura transfer target li ħadna ta' wara għal Wataru Endo. Morna qabel ma ġiju konna ftelli ma' Chelsea għal Moses Caicedo fil-Montreal onkla ta' fil-ħodu nara l-Liverpool tefaw offerta ta' 111 miljun għal Moses Caicedo. Kienet telliqa ferm naqa frustranti, il-supporters tal-Liverpool inklusi ħankun onest vera xtaqtu lil Moses Caicedo, pero sfortunatament Chelsea l-lum il-ġurnata jilabulek il-karta s-sinjura u rajna li Moses Caicedo flimkien l-aġenti u beda jpuxjaħ ukoll u marru għal paga. Fil-fatt konna mbagħad morna wara wkoll huwa tort tal-Liverpool ma ħadux qabel huwa Romeo Lavia li llum il-ġurnata sfortunatament ingħaqad ma' Chelsea u sfortunatament tal-karriera tiegħu laqqas huwa plejer li jibda fil-ground. Kemm Moses u kemm Romeo Lavia nista' ngħid li s'issa għadhom ma impressjonawx ma' Chelsea u Wataru Endo li kien il-kapten ta' Stuttgart u kien il-kapten ukoll huwa l-kapten ukoll ta' Ġabbar, s'issa nista' ngħid li n-naqa li daħal għamel impatt aħjar u sbaħ milli għamlu Moses Caicedo u Romeo Lavia laqqas għadu għamel id-debut tiegħu ma' Chelsea. Ġifieri Wataru Endo huwa dak il-plejer li għandu 30 sena huwa plejer fighter kif huwa deskriv minn Jurgen Klopp u naħseb li Jurgen Klopp xtaq dak il-plejer li jibqa' jkollu dak il-plejer available flok bħalma kellu James Milner li jilgħab pożizzjonijiet oħra. Fil-fatt Wataru Endo huwa plejer li jilgħablek central midfielder, il-pożizzjoni speċjali ġifieri adattata tiegħu hija ta' defensive midfielder kif ukoll jaf jilgħablek center back u left
u jilablek left center back. Wataru għandu kien hemm ħafna ma ħadux pjaċir bih bħala supporters tal-Liverpool għax huwa plejer li aħna ma konniex nafu, però jien nħalli fidejn Jurgen Klopp u nemmen ukoll li Wataru għandu ħajku jkun dak il-plejer li jagħti kontribut importanti għall-iskwadra tal-Liverpool. Nasal għall-aħħar plejer li ħadna Ryan Gravenberch. Ryan Gravenberch ħadnieh fl-aħħar ġurnata ta' transfer market. Ryan Gravenberch kien wieħed minn dawk il-plejers li l-Liverpool kienu qed jimmiraw li jieħdu. Inna nippruvaw noħduh żmien twil, Ryan Gravenberch huwa plejer li ma kellux ħafna fortuna u kellu nistgħu ngħidu vjaġġ ikra mal-Bayern Munich, ma kienx ikkunsidrat mill-coaches li kellu fosthom l-aħħar coach li naqgħad mal-Bayern Munich, Thomas Tuchel. Ħafna minnhom qed jgħid, ħafna mill-esperti ta' transfer market kienu qed jgħidu aħna qabel ma tfajna l-offerta għal Moises Caicedo konna diġà ġejna tfajna offerta għal Ryan Gravenberch u ġiet miċħuda. Jiġifieri Ryan Gravenberch ilhom jippruvaw joħduh ukoll l-esperti qalu minn Jannar l-għadda, però il-Bayern qatt ma rridu jidruquh. Ryan Gravenberch qatt għandu 21 sena, għandu futur qudiemu, jiġifieri nemmen li Ryan Gravenberch ukoll joffru il-pożizzjonijiet ta' number 8 u number 6 u ħajkun plejer ieħor importanti għal Liverpool u nemmen li dan il-plejer ħajkun dak il-plejer li irreplacja il-Gini Wijnaldum. Ryan Gravenberch nistgħu naraw li huwa wkoll wieħed mill-plejers li ġieli beda man-Nazzjonal tal-Olanda għalkemm dal-aħħar għala wkoll kritika fejn il-kritika li għala mill-coaches u ex-players tal-Olanda fosthom Van Basten u Koeman fejn qal meta ġie msejjaħ dal-weekend biex jilgħab mal-Under 21 u ma aċċettax li jmur. Forsi wieħed ukoll qed jara u jixtieq jissettilja Liverpool malajr kemm jista' jkun issib fejn ħajoqgħod biex ma jkollux dawk il-problemi ta' dewmien biex jissettilja mal-iskwadra tal-Liverpool. Jaf naraw connection dalwaqt mal-Liverpool nemmen li McAllister mhux ħajkun laħaq ġie mid-duties tiegħu mal-Arġentina jew ħajkun kmieni wisq u nemmen li Gravenberch jaf naraw jilgħab kontra il-Wolves. Il-logħba li jmiss fis-16 ta' Settembru. Overall, kif nagħti r-rating ta' di transfer window għall-iskwadra tal-Liverpool, nista' ngħid intija 8, xtaqt li Liverpool forsi ħadu dak il-plejer difensur fuq wara biex ikompli jkollna dawk ir-rinforzi, però wieħed għandu jħalli fidejn Jurgen Klopp u kien jaf x'inhu ġej l-ħajjar. Sodisfatt bit-transfer window, ir-revamp kif qalilna Jurgen Klopp saret. U jekk tgħiduli min kien l-aqwa plejer li ħadtu u li you're looking forward to, ovvjament ħanajdilkom bħal bosta li huwa Dominic Szoboszlai. Biex ukoll ma nkun onest, jiena nemmen li McAllister ħajkun plejer importanti ħafna u plejer intelligent immens fejn ħajkun qed jgħin il-Liverpool f'sitwazzjoni diffiċli kif diġà qabel. U ħanaddu għar-reklami u wara ħajkun hemm Ġan fejn ħajtkellem fl-aqwa żewġ plejers li ħadu il-United fosthom Johnny Evans u Mason Mount. Grazzi ħafna u l-supporters tal-Liverpool ngħidilkom you'll never walk alone, Reds. Dilettanti tal-futbol, reġa' wasal dak iż-żmien tas-sena u din is-sena ser ikollna novità importanti hekk fil-logħba tant mistennija minnkom ser ikollha isem ġdid. FC24, il-logħba tal-futbol li Game Breaker ser ikollu disponibbli fi ftit ta' żmien ieħor fuq id-diversi pjattaformi tan-Nintendo għal €65 u tal-PlayStation għal €75. Għalhekk nissuġġerulkom tgħaddu fl-istabilliment ta' Game Breaker ġewwa bil-Kirkara u tirriservaw il-kopja tagħkom FC24 biex ma toħorġux bid-diżappuntati għax l-isem veru nbidel imma l-kwalità u l-eċċitament li se toffri din il-logħba ser jibqa' l-istess ta' dejjem. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch.
insellem lit-telespettaturi tal-Kamra Sportiva u nilqakom għal-kummenti tiegħi rigward is-suq ta' trasferimenti li kellna tul dan is-sajf 23 tista' tgħid. Mela, nibdew bl-akkwisti, ovvjament fl-attakk kellna l-akkwist ta' Rasmus Hojlund mingħand l-Atalanta għas-somma ta' 75 miljun euro, somma li hija daqsxejn kbira għal attakkant li għad għandu 20 sena, attakkant li s-sena l-oħra fil-kampjonat ta' Serie A skurja 9 goals. Tista' tgħid li l-akkwist ta' Hojlund li rajneħ ftit jew jilgħab kontra l-Arsenal nemmen u nixtieq li jkun akkwist tista' tgħid ta' suċċess ilu ma jkollna dak l-attakkant ponta li tista' tgħid ovvjament nemmen li Hojlund għandu jkun is-soluzzjoni fl-attakk il-United għandhom ovvjament javvanzaw bidu kemm xejn diżastruż fil-kampjonat Ingliż. Ovvjament għandna wkoll il-grupp ta' Champions League kif kulħadd jaf tul dan l-istaġun. Mela, l-akkwist ta' Mason Mount 64 miljun euro, akkwist ta' plejer minn Chelsea għall-età ta' 24 sena, akkwist li jiena kont daqsxejn xettiku fuq u sempliċement ir-raġuni li Hojlund kien akkwist ovvjament aktar li kuntentani fil-waqt li Mason Mount kien l-akkwist li l-aktar li ddiżappuntani. Plejer li jilgħab fil-pożizzjoni ta' Bruno Fernandes, ovvjament Bruno Fernandes kulħadd jaf li huwa l-kaptin għandu l-pożizzjoni tiegħu huwa titolari rajnih fl-ewwel żewġ logħbiet lil Mason Mount u mbagħad tista' tgħid weġġa' u issa ovvjament naraw wara l-waqfa tal-futbol internazzjonali kif ħajkun l-irkupru ta' Mason Mount u jalla jtini risposta fejn għandi d-dubji tiegħi nemmen li jekk hu plejer kapaċi ta' veru għandu jtina r-risposti tagħna speċjalment li jindaqxejn dubjużu xettiku fuq dan l-akkwist. Ovvjament akkwistajna l-goler Onana mingħand l-Inter għal prestat 52 miljun euro, plejer ta' 27 sena goler mill-Kamerun, goler li s-sena l-oħra kellu staġun brillanti mal-Inter sa fejn anka wasal fil-finali ta' Champions League. Akkwist li ovvjament replacement ta' De Gea wieħed mill-Benjamini tat-tim tal-Man United li ovvjament jiena iddispjaċini għaliex telaq imma ovvjament mill-lieder Onana ħajkun kapaċi u mhux ftit li biex jiddefendi l-asti ta' Man United f'dan l-istaġun u għalkemm hu goaler plejer kont se ngħid għax il-ħin kollu joħroġ bil-ballun u l-ħin kollu taraħ il-barra mill-kaxxa bid-dribbling tiegħu. Nemmen li kien akkwist li fil-futur ħangawdu l-frott tiegħu li tista' tgħid ħajkun ta' siwi ħafna għall-klabb ta' Man United. Fl-aħħar ftit sigħat ta' trasferimenti wkoll akkwistajna l-Amrabat, defensive midfielder minn Fiorentina, loan fi ta' 10 miljun euro, età 27 sena, Amrabat li spikka ħafna fil-World Cup li għaddiet mat-tim tal-Marok. Mandi expectations għalija ħafna bl-akkwist ta' Amrabat u nemmen li ħajkun il-missing piece fil-jigsaw puzzle tal-Man United għallob li jmiss, hopefully ikun plejer li jtina qalbu u ovvjament ingawdu tul l-istaġun bis-saħħa u bil-kapaċitajiet ta' dan il-plejer li għandi fiduċja ħafna fih li nista' ngħid. Mela, Bajednier goler minn il-Fenerbahce, goler riserva 5 miljoni, goler tork ma tantx naffu u tista' tgħid, però ridna riserv goler u nemmen li dan il-goler ħajkun tajjeb ukoll forsi nistgħu narawh anke fil-League Cup jew anke fl-FA Cup. Sergio Reguilon, loan transfer lejn l-aħħar tal-suq ta' trasferimenti wkoll isu tista' tgħid emergency buy għaliex ovvjament weġġa Luke u weġġa wkoll Malasja qabel ma beda l-istaġun biex bekk ħajkonna left back li ovvjament kapaċi jitina il-lob u ovvjament diġà lab fil-Premiership ma' Tottenham u kien misluf ukoll l-Atletico Madrid u qabel Tottenham kien plejer ta' Real Madrid. Mela Johnny Evans, plejer ta' 35 sena,
akkwistajnieh b'xejn ex-player ta' Man United fl-opinjoni tiegħi bieħu mingħajru xorta. Dik l-opinjoni tiegħi fuq Johnny Evans. Issa rigward departures kellna l-goaler Dean Henderson, Ingliż 14 miljun mat-tim ta' Crystal Palace. Dean Henderson għamel 2 staġuni ilu jilgħab ukoll anke ma' De Gea, però ovvjament jekk rid il-post tan-numru wieħed ovvjament irid jiċċaqlaq u kienu Crystal Palace li finalizzaw it-trasferiment ta' Dean Henderson. Elanga plejer ta' 21 sena minn Sweden telaq għal 17.5 miljun. Ovvjament rajni ħtiġa skorja kontra Chelsea. Elanga kien plejer li jiena kont inħobb u ovvjament nixtiequ li jirnexxi u li jkollu karriera sabiħa fil-futur qarib. Tlifna l-Fred fil-midfield 9 miljuni. Ovvjament Fred kienet tina logħba tajba u tlita le. Jiġifieri id-departure ta' Fred nemmen li kienet denja kemm għalih u kif ukoll għall-klabb tagħna. Kovar kien goaler mażżar 23 sena telaq mal-Leverkusen għal 5 miljun euro. Alex Telles telaq mal-Al Nassr, it-tim li jilgħab miegħu Cristiano Ronaldo wkoll ex-player kif kulħadd jaf ta' Man United mal-4.6 miljuni. Zidane nibqa' l-plejer żgħir 20 sena mar Urtex fil-advertise tal-Olanda għal miljun. Plejer li kien kellu name kbira mat-tim tar-reserves, imma ovvjament din il-move forsi għad tiswieħ kemm għalih u kemm għall-futur tiegħu nemmen li dan il-plejer qed ikun plejer li qed nisimgħu bih. Bailey wara ħafna injuries u anke kien blom mal-Olympic Marseille is-sena l-oħra jekk minn is-Sejers ball telaq bi free transfer tista' tgħid mal-Besiktas. Eric Bailey difensur ċentrali tagħna ħafna, però ovvjament iweġġa ħafna wkoll, jiġifieri kif kulħadd jaf is-supporters tal-United ħajaqblu miegħi ma tantx rajna l-frott mill-akkwist ta' Eric Bailey għatlek li tagħna ħafna imma fil-verità weġġa ħafna wkoll. Mela, Menji Mallutin, difensur ċentrali Ingliż 21 sena ma nafux b'kemm telaq. Brendan Williams left back Ingliż ukoll mal Ipswich United. Alvaro Fernandez l-istess left back Granada l-hom fi Spanja. U ovvjament kellek id-departure ta' Greenwood kontroversjalment fl-aħħar ġurnata b'loan mal-Getafe 21 sena. Greenwood ma nafux hekk kaċ jilgħab mal-United jew le, ħaniqafhem naħseb tkun l-aħjar ħaġa. David De Gea kif kulħadd jaf telaq huwa għaddu mingħajr klabb, Tuanzebe għaddu mingħajr klabb, Phil Jones għaddu mingħajr klabb u ntemmew il-loans li kellna tal-plejers tas-sena l-oħra ta' Sabitzer Bayern Munich tagħna żewġ gols kontra Seville u mbagħad weġġaw sfortunatament ma tantx rajni jilgħab bil-flok tal-Man United kien plejer li jiena kont inħobb bil-ftit li dammana nemmen li tagħna ħafna. Wergost spiċċalu l-loan ovvjament mal-Burnley plejer Olandiż prova jtina miskin imma sfortunatament ma rnexxiex dan il-loan u Jack Butland ma rajnih jilgħab qatt b'loan ma' Crystal Palace f'Jannar. Ovvjament ġie minn flok Dubravka li kien ukoll magħna f'loan is-sena l-oħra, però Newcastle waqfulu l-loan f'Jannar u Butland kien isu t-third goaler tal-Man United. Fl-aħħar mill-aħħar overall jien ninsab kuntent bl-akkwisti tal-Man United. Jalla ituna pjaċir u jalla ikonna staġun aħjar mis-sena l-oħra, ovvjament bit-telfa ta' kontra Tottenham u bit-telfa ta' kontra Arsenal għadu kmieni nibqgħu nemmnu u ovvjament fiduċjuż u kuraġġjuż li dawn l-akkwisti ħajkunu akkwisti li fl-aħħar mill-aħħar ħajmexxuna l-qudiem. Qabel ma nagħlaq nixtieq insemmi lill-sponsors li huma Game Breaker, The Barber Room Spaces u kif ukoll El Catalan. Nixtieq ngħid lit-telespettaturi tagħna biex ukoll jagħmlu użu mill-sponsors tagħna. Infakkarkom fiċ-channel ta' YouTube dawn ix-xandiriet kollha huma wkoll rekordjati u mxandra fuq iċ-channel ta' YouTube ta' Il-Kamra Sportiva u nkompli nħeġġiġkom sabiex komplu tagħmlu kuraġġ lilna u tista' tgħid lill-YouTubers sħabi u kif ukoll lill-producers biex ovvjament ħanibqgħu ntellaw dan ix-xandiriet bis-saħħa tagħkom u bis-saħħa tal-views. Nagħtikom il-komplament tal-lejla tajba u glory Man United.